Jeħtieġ nagħmlu aktar biex insaħħu l-libertà tal-ġurnaliżmu lokali. Din kienet ir-reazzjoni tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin għall-indiċi dwar il-libertà tal-istampa ta' Reporters Without Borders għas-sena 2019. Skont dan l-indiċi Malta waqgħet 12 post u issa tinsab fis-77 pożizzjoni biex pajjiżna kompla biż-żelqa li qabad f'dawn l-aħħar snin fil-libertà tal-istampa. Infatti f'sentejn biss Malta waqgħet total ta' 30 post f'dan l-indiċi. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin stqar tħassib tiegħu dwar il-fatt li l-istampa Maltija għadha mtaqla bid-del tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Filwaqt li jifhem li x-xogħol tal-Pulizija jrid jieħu żmien tiegħu, l-Istitut fakkar lill-awtoritajiet li l-pajjiż ma jistax isib serħan tal-moħħ sakemm dawk wara dan l-assassinju ma jeħdux dak li ħaqhom u appella sabiex jitħaffu l-proċeduri sabiex il-każ jissolva mill-aktar fis possibbli. L-Istitut kompla jgħid li l-mod kif juri u xemat imqiegħda b'tifkira ta' Daphne Caruana Galizia kienu jentremew minn uffiċjali tal-Gvern ma għamel xejn biex iserraħ ras il-poplu Malti u komunitajiet internazzjonali li l-awtoritajiet qed jaħdmu biex dan il-każ jissolva verament. Fl-istqarrija l-IGM jgħid li filwaqt li japprezza rapport ta' Reporters Without Borders ma jaqbilx ma dak li qalu fejn taw x'tifhem li l-medja kollha f'pajjiżna i-proprjetà ta' partiti politiċi u stqarret li filwaqt li l-partiti għandhom il-medja tagħhom, istituzzjonijiet oħra huma proprjetà ta' entitajiet privati filwaqt li oħrajn huma tal-Knisja u ta' Trade Union. Sa dan it-tant l-IGM ħaw koll opportunità li jfakkar lil politiċi u lill-awtoritajiet dwar l-importanza li jkunu miftuħa l skrutinju u li joffru informazzjoni kif mitluba mill-medja sabiex il-ġurnalisti jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom, jiġifieri li jżommu lil pubbliku informat dak li jkun qed iseħħ. Ir-rapport ta' Reporters Without Borders jiġi wara li fl-aħħar xhur pajjiżna kien fil-mira ta' kritika minn diversi entitajiet u organizzazzjonijiet li qalu li Malta qed tonqos mill-obbligu li tiggarantixxi l-libertà tal-espressjoni.